Iddaħħal fliġi ir-rapportaġġ mandatorju ta' suspetti jew għarfien dwar abbuż ta' tfal taħt 18-il sena. Dan tħabbar f'konferenza tal-Gvern mill-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali hekk kif ġie spjegat li dan il-kunċett qed jiġi introdott bħala parti mill-liġi tal-protezzjoni tat-tfal li ddaħlet fl-Lulju li għadda. Fil-fatt waqt il-konferenza tal-aħbarijiet, il-konsulent legali li ħaddem f'din il-liġi tal-protezzjoni tat-tfal, l-avukat Andy Ellul, spjega li bekk issa se jkun hemm iktar ċertezza u regolamentazzjoni fir-rapporti li jsiru. Dan fil-waqt li bekk issa se jitħaffef il-proċess ta' meta jkun hemm xi tip ta' abbuż fuq minorenni. Fl-indirizz tiegħu Dr. Ellul spjega kif din il-liġi issa mhux biss qed tħeġġeġ aktar kull ċittadin jagħmel rapport brabta ma' rejat, iżda tagħti obbligu legali lil professjonisti jirrapportaw. Madankollu Dr. Ellul spjega li l-implementazzjoni ta' din l-emenda fil-liġi ma tfissirx li qed isir xi tip ta' wiċċ fuq ġenituri, professjonisti u kieres tal-minuri. Saħaq kif din is-sistema dejjem kienet hemm bid-differenza li issa din tiġi regolata. La kien hemm kif la lil min u la fuq xiex ħatamlu dan ir-rapport, allura b'dak li ħabbarna llum, ħabbarna linji gwidi li tgħin lill professjonisti jistabilixxu jekk għandhomx jirrapportaw, jikkonsultaw jew jifqu hemm u qed ukoll inħabbru struttura ta' kif għandha ssir. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Familja Michael Falzon sostna li l-għan aħħari jibqa' li dejjem jiġu protetti l-minuri. Sostna kif bekk issa dawk kollha li jaħdmu f'dan is-settur għandhom lodda sabiex jipprevenu l-abbużi qabel ma dawn isiru. Illum qed inħabbru dħul ta' kunċett illi jagħti iktar protezzjoni qed nitkellmu dwar lill-professjonisti illi jkollhom suspett li hemm ħsara qed issir il-minuri għandhom obbligu ovvjament fir-regoli tal-professjoni tagħhom. Imma għandhom ukoll obbligu legali illi jirrappurtaw dak l-abbuż li hemm suspett għalih. Kull professjonist li jagħmel rapport għall-aħjar interessi tal-vittmi mhux se jkun suġġett għal ebda passi legali.